xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jiselmulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-oħla l-sir ja mulejja nisik ħaj għalixin tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħina intfawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nixtieq nixtieqkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna hawnhekk f'din il-Knisja għażiża illum il-ġimgħa biex niċċelebraw l-Ewkaristija mqazzas il-jum tal-ġimgħa huwa jum li dejjem rid jitfalna ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu. Ejjew niftakru li Franġisku Portelli li kelmitu l-Madonna propju fil-kappella l-hawn żejra l-hawn warajna talbitu jxerred dik id-devozzjoni tant sabiħa, id-devozzjoni tal-pjaga l-moħbija, għantu li waqt li Ġesu kien tira l-Kalvarju sofra ħafna taħt it-toqol tas-salib l-għamel ġerħa fuq l-ispalla tiegħu. Eżis ħuti niftakru li Ġesu kien qed iġorr is-salib mhux tiegħu tagħna. Dak is-salib kien imisslienna. Dak huwa d-dnub tagħna, dak huwa l-mart tagħna, dak huwa n-niket tagħna. Dik il-pjaga l-moħbija tirrappreżenta tbatija moħbija fil-qalb tagħna li Ġesu jieħodha fuq u iqaddisha. It-tbatija moħbija mingħajr Ġesu hija maħlija u permezz ta' Ġesu issir grazzja li minnha toħroġ ħafna grazzja u imħabba tal-Alla għalina u għal ħafna oħrajn permezz tagħna. Ninsabu hekk ftit tal-ġranet ilu ċċelebrajna propju l-175 sena mit-twelejt ta' dan il-bniedem tant sempliċi u tant moħbi bħad-devozzjoni li xerret, tant moħbi imma li Alla nqeda bih, Omna Marija nqdiet bih biex għandna dan is-santwarju tant għażiż. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Gianni u Teresa Santi. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Ilbsu ixkejjer għas-sisin u wolfqu, ixru għaddejja tal-artal, ejja worqdu bl-ixkejjer fuqkom għaddejja ta' Alla tiegħi, għax miżmuma mid-dar ta' Alla tagħkom l-offerta tal-ikel u tax-xorb. Ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, morru iġbru xjuħ u n-nies kollha tal-pajjiż fid-dar tal-Mulej Alla tagħkom. Għajtu lil-Mulej, għax jum dan, għax fil-qrib jum il-Mulej,
jasal bħarrif nominant Xaddaj. Doqqu tromba f'Sijon, semmu l-aħbar minn fuq il-muntanja mqazza tiegħu. Ħajirtedu daw kollha li jamru fil-pajjiż għax jum il-mulej wasal, għax hu fil-qrib, jum ta' dlam u ta' swied, jum ta' sħab u ta' ċpar maqud. Fuq il-muntanji jinfirex bħal sħaba sewda poplu kotranu qawwi li bħalu ma kien hemm qatt fl-modi, lanqas ma jkun hemm warajh sa żminijiet l-aktar imbeda. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar ġubijitek kollha. Nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla loli. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qriet il-ħżina, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem, waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, fix-xibka li ħbew inqabad riġlejhom. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Imma l-mulej jisaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika il-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Alleluja, alleluja, alleluja. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrafa l-fuq mill-art jinniġbet id-bnedmin kollha lejja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wara li Ġesu keċċa xitan, xi wħud qalulu bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten, qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh ridu minn għandu sinjal mis-sema. Iżdu ntebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom kull saltna maqsuma fija nnifisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll u kontra tiegħu innifsu, kif se żomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belzebul nkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belzebul u liedkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom? Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna t'Alla. Sakemm il-bniedem qawwi warbat tajjeb jasses il-palazz tiegħu, ħwejġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u qassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ minn bniedem, huwa jmur jiġġerra u ifittex il-mistrieħ fart nixfa u billi ma jsibu imkien jgħid mela nerġa' lura lejn dar imnen ħreġt. U x'in jiġi jsiba miknusa u kollox f'postu. Imbagħad imur iġib 7 spiriti oħra għar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda għar minn dik ta' qabel. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Il-profeta Ġoel eżis ħut iwettaq il-missjoni tiegħu ma nafux eżatt imma żgur mill-qari li smajna llum
kien qabel xi esperjenza iebsa ħafna għall poplu. X'aktarx wieħed mit-turufnamenti tal-poplu x'jiġifieri kif tafu l-poplu Talla sar saltna jiġifieri Alla taħ l-ewwel sultan Sawl madwar 1000 sena qabel Kristu. Imbagħad wara Sawl ġie David, wara David Salamon sultan, wara Salamon is-saltna tinqasam fi tnejn. Is-saltna tat-Tramuntana għandkom f'moħħkom żgur il-parti tal-Lvant u xekk il-pajjiżi li jmissu mal-Mediterran fil-Lvant fejn hemm Iżrael ukoll illum, mela s-saltna ta' fuq is-saltna l-kbira x'in inqasmet is-saltna t'Iżrael. Is-saltna ta' fuq żammet l-isem ta' Iżrael bil-kapitali Samarija u s-saltna t'isfel Ġuda jew Ġudea bil-kapitali Ġerusalemm. Is-saltna ta' fuq is-saltna l-kbira fis-sena 733 qabel Kristu tiġi assedjata minn saltna kbira ħafna l-Assirja u teqrida l-kollox mis-saltna ta' fuq tispiċċa l-kollox darba l-dejjem. Is-saltna t'isfel ukoll kellha esperjenza simili fis-sena 587 qabel Kristu ben wieħed u ieħor. Però dawn għad li ġarbu telfa kbira nqatlu ħafna minnhom u l-bqija ġew mkaxkra fl-eżilju madwar 50 sena wara Alla ippermetta li jkunu jistgħu jiġu lura u hekk. Allura Ġoel wettaq il-missjoni tiegħu xi żmien qabel waħda minn dawn l-esperjenzi korroħ ħafna l-poplu Talla. Infatti għala xi smajna llum. Fuq il-muntanji jinferex bħal sħaba sewda poplu kotranu ta' qawwa. Għal dak qed jirreferi qed iħabbar Ġoel. Jiġifieri jiġu poplu barrani li jassedja il-poplu Talla jagħmillu gwerra u jirbaħlu. Li bħalu ma kien hemm qatt fl-modi lanqas ma jkun hemm warajh sa żminijiet l-aktar imbeda. U Ġoel x'qed jipproponilu lill-poplu? Ilbsu xkejjer qassisin, wolfqu, ixru għaddejja tal-artal. Ejjew orqdu bl-xkejjer fuqkom għaddejja tal-Alla tiegħi. Qed jistieden il-poplu għall-indiema. Qed jgħidlu tort tiegħek dan li sa jiġri. Mhux għax Alla se jikkastigahom ta' Alla ma jpattija lil ħadd, tara ma jkollniex l-idea li jekk xi ħadd jagħmel id-dnub Alla jpattijielu. Għax inkella x'Alla tal-imħabba hu. Eżis ħuti, però jekk Alla daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna. Jekk ir-rida tal-Alla hija l-ikbar ġid tagħna, eżis ħuti, u jiena nagħmel deċiżjoni kontra Alla, kontra r-rida tiegħu li hija l-ikbar ġid tiegħi, jien ħambagħad il-konsegwenzi mhux tort Alla tort tiegħi. Jekk xi ħadd jgħid jisma' tmurx dik it-triq ta' għax dik it-triq hemm ħafna perikli. U jiena webbes rasi u mmur. U tiġri li xi ħaġa ħażina. Ma jkunx tort ta' min qalli biex ma mmurx dik it-triq. Ikun tort tiegħi hekk ġralu l-poplu Talla eżis ħuti. U hekk jiġrilu l-bniedem ta' kull żmien anke ta' żmienna jekk hu webbes rasu. Jekk ma jagħtix każ ta' dan Alla li tant iħobbu, tant iridlu ġejt. Inħarsu lejn id-dinja ta' madwarna li l-Alla titwarbu. Li tittejt Alla ma jeżistejx biex nagħmlu li rridu. Biex minn għalina nagħmlu li rridu nkunu aħjar. Jaboloħ li aħna, eżis ħuti. Jaboloħ li aħna. Kif nistgħu nkunu aħjar kif morru kontra dak li daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna, eżis ħuti, kif nistgħu? U dan joħodna l-Vanġelu tal-lum ukoll. L-ebbusija tar-ras tal-poplu li ma rridx jaċċetta lil Ġesu. Jara li Ġesu jkeċċi xitan u għax ma jridux jaċċettaw il-Ġesu bl-ebda mod, jibdew jgħidu li bis-saħħa tal-kbir tax-xjaten, Belżebu jew il-prinċep tax-xjaten jiġifieri l-kbir tax-xjaten. Jgħidu li bis-saħħa tal-kbir tax-xjaten qed ikeċċi x-xjaten. U Ġesu qed jgħidhom x'intom tgħidu. Jekk ix-xetan jieħodha kontra tiegħu innifsu mela jitkisser, kull saltna maqsuma fija nnifisha, jekk saltna ma jkunx hemm laqda s-saltna titfarrak, u hekk ukoll ix-xitan. F'kelma waħda l-kelma tal-eżis ħut illum qed tistedinna l-indiema ta' kull wieħed u waħda minna għandu bżonn tal-indiema. Kull wieħed u waħda minna għandna narfu li kultant aħna nkunu rasna jibsa.
kull wieħed u kull waħda minna rridu narfu li mhux l-ewwel darba fil-ħajja tagħna li nwarbu r-rida tal-Alla għalina biex nagħmlu li jfettilna aħna x'minn għalina aħjar. U hawnhekk jiġu l-kelmiet tal-profeta Ġoel mill-ġdejt: ordna u sawma, sejħu laqam qazza, morru iġbru xjuħ u n-nies kollha tal-pajjiż fid-dar tal-mulej Alla tagħkom. Għajtu lil-mulej, jum dan, għax fil-qrib jum il-mulej jasal bħal frifnu minn ċaddaj. X'qed jgħidu? Qed jgħidu jekk ma nisimgħux mir-rieda tal-mulej ħanġarbu l-konsegwenzi. U x'hekk eżis ħuti. U għalhekk rridu nitolbuh bil-qalb eżis ħuti l-mulej illum. San George Preka kellu talba sempliċi u sabiħa wis, toġobni ħafna lili. Kienu dur lejn Alla u jgħidlu: mulej, dak li inti trejt jien irrejt, u dak li inti ma trejtx jien ma rrejtx. Tant fehem San George Preka li Alla jrid l-ikbar ġid tiegħu u dak li jrid Alla anke meta jkun jibes, Alla jridu għax iħobbna u għax irid l-ikbar ġid tagħna. Li wasal li jgħidlu: mulej, tini grazzi li dak li trid int inkun irridu jien, u dak li ma tkunx trid int ma nkunx irridu jien. Nitolbu ħalek bil-qalb lill-mulej li ma websux rasna. Eżis ħuti lebbu sija tar-ras quddiem rida tal-Alla hija waħda mill-ikbar problemi li jista' jkollu n-nisrani jew is-supervja li jaħseb li hu jaf iktar minn Alla u x'hekk. Jew dak il-bniedem li jrid iwarrab lil Alla kif smajna dal-poplu ta' rasu jibsa u jibda dejjem ifittex l-iskużi biex ma jemmenx. Hekk għamel dal-poplu. Biex ma jaċċettax il-Ġesu tant kien rasu jibsa, jibda jgħid li Ġesu qed ikeċċi x-xjaten bis-saħħa tal-kbir tax-xjaten. Ġennata. Imma l-bniedem eżis ħuti tal-lum li jrid isib kull skuża biex ma jaċċettax lil Alla jgħid u jagħmel ħafna ġennati. Ġennati li l-konsegwenzi tagħhom ikunu qarsa ħafna. Mhux b'kastik tal-Alla, ma b'konsegwenza tad-deċiżjonijiet żbaljati tiegħu. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej illum jagħtina l-grazzja li nfittxu dak li Alla jrid minna, nisimgħu il-kelma tal-Alla. Nkunu għaċċanejn li nkunu nafu x'inhi rida tal-Alla għalina permezz tal-kelma tal-Alla u l-ispjegazzjoni tagħha. U bit-talb, fit-talb ta' ngħidu mulej jurini xi trid minni, konvinti li dak li jrid minna Alla u l-ikbar ġejt. U l-aħjar ħaġa li tista' tiġrilna f'ħajjitna hija li nagħmlu r-rieda tiegħu. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Bil-kliem u bl-emejl il-mulej Ġesu ħabbar il-miġja tas-saltna tal-Alla, saltna ta' ġustizzja mħabba u sliem. Nitolbu ngħidu: mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja flimkien. Saħħaħ mulej il-fidej tal-Knisja fil-misteru tal-inkarnazzjoni sabiex tibqa' dejjem miftuħa għal valuri tas-sema u l-preżenti u preżenti għar-rieda ta' din għar-realtà ta' din id-dinja. Nitolbu mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Mulej dawwal lill-mexxejja tal-popli biex jilmħu l-preżenza tiegħek fil-ġrajiet li jsawru l-istorja tal-umanità. Nitolbu mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Eħles mulej lil dawk kollha li jinsabu mjassrejn minn kull xorta tarbejt mal-ħażejn. Nitolbu mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Permezz ta' din l-Ewkaristija għati lilna il-koll mulej il-qawwa li neħtieġu fit-taqbida tagħna kontra d-dnub. Nitolbu mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Illum il-ġimgħa eżis ħuti kif għedna l-ġimgħa titfalna ħarsitna fuq is-salib, hekk nitolbu mod speċjali għal dawk ħutna huma min huma li bħajissa jinsabu mtaqla bis-salib. Hekk forsi xi persuni anke li smajna dwarhom li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja. Nitolbu għalihom, nitolbu biex isibu l-imħabba biex il-mulej jisaħħaħhom fil-fidi. Nitolbu għall-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Eżis ħuti nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. U nitolbu għal paċi fid-dinja u fi skietek noffru it-talba personali tagħna lill-mulej.
u Alla. F'Abraħa ma żiltna biex ngħixu għalejk skont il-fidi u fi Kristu ħlisna mill-jasar tal-liġi. Żommna dejjem fidili għal patt tiegħek u tħallina qatt nintrebħu mill-qawwa tal-ħażen bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma mbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dieli jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana u lej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej u nżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emejl ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Narfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marja Verġni. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh bati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Ġanni u Teresa Santi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Li Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għaddejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħan jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni.
ta' mħabba u slim, fik ruħna ssib il-far bla tmiem. Nejdulu grazzi Jeżis ħuti lil-mulej għal din l-Ewkaristija, nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nselmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox lis-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet ġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar nixtieq illum noffruhom għal pajjiżna għalina l-Maltin u l-Awċejn li sfortunatament it-tentazzjoni li naħsbu li mingħajr Alla nkunu aħjar hija qawwija. Sfortunatament ħafna weqgħu għalija. Hekk il-priedka ta' Ġoħel lill-poplu tal-Alla, l-poplu kien fl-istess sitwazzjoni minn għalih u xekk. Nesa li Alla tant iħobbu u li dak li jixtieq lu Alla huwa l-ikbar ġejt. Ejjew għalhekk nafdaw dit-talba tagħna f'idejn l-Om tagħna tas-sema biex terġa' bħala poplu Malti Wawġej tressaqna u tlaqqana ma' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.